aħna ġewwa l-imqabba Stel. Naqna? Immissal fejn ħamorru Stel tajt. Lem. Ħamorru lem. Tlaqna. Stel sekonda waħda. Aħjarek. Tlaqna. Tlaqna. Lila. Isma, forsi nħabtu dik tal-kantuniera jew. Għaxin isni għajjajt nimxi. Mela, ħanibda Stel. Mela. U għaw xikelt mid-dera. Naħseb li ġejjin jiftu, jekk qed nisma' sew. Ejn id kif inhi. Il-kelb ma tantx qisu ħaggrazzjani. Hello. Isma' ħankellmek naqra. Int qed tarafni? Ejja naf xarabank. Xarabank. Isma' l-ġimgħa fil-għaxija. Inċetta. Xarabank? Nista' nittawal naqra xi mbagħad għandix ngħidlek fil-każ. Nidħol? Ħana nadaq xejn? Mela, la wekka u xarabank inti x'ismek ejja ftit dejja. Ma nistax noqgħod waħdi Monika temma. Monika, jekk tħares warajk, tinduna. Monika, all right. Insomma. Għaliex? Ix-xokkajnik, ma sorpriża sabiħa għandin għalik. Inti tarafni? Ejja, mela. Stellina jina. Mela, għana għaddi għattarani bl-skiz. Palissa diħel il-kesħa. Wasanna dal-waqt ta' snow. Assoċjata ma' Livigno. Iġifiri dal-waqt jekk inti trid. Tista' forsi tiġi miegħi. Trid? Mela, ħalilek naqra jina s-sena. Ma tiddeċidi inti. Jinsemmu ġewwa Livigno ma' gruppi ieħor ta' nies li kienu qegħdin jaraw xarabank. U mbagħad minn hemmhekk waqt ma se jkunu qegħdin ġewwa Livigno, se nagħmlu ħafna mill-attivitajiet li hemm. Ħammorru nippruvaw xi naqra skiing. U ma titilgħu xi naqra sal fuq il-muntanja, immissu xi naqra snow nwadbu xi naqra snow xi snow fajda xi forsi għamlu xi snowman. Imma issa da kollu jiddependi kux inti taċċetta li tiġi magħna. Taħseb. Naċċetta. Mela, għaffadallek ġiex affarijiet oħra, żgħar ħafna. Mela. Tażel envelop minn hawn, il-qa, il-be, jew iċ-ċe. Nażella. Mela. Aħjar, ħanażlu la. Mela, għandna mistoqsija sempliċi ħafna. Ħalidlek għara. Jekk tkun fil-villaġġ tal-Livigno fil-miliet, x'tara? Kullimkien abjad, jew kullimkien abjad? Diffiċli di. Abjad. Kullimkien abjad, u issa inti tibda tippakja, eh? Isma, stenna, Stella, xe tissemmila tippakja. Aħna naħsbu għal kollox. Hawnhekk, grazzi għal Samsonite għandek dil-bagalja u verament tista' tibda tippakja mill-lejlek. Mela tħalles ruħna? Mela issa kumma tiqosna u tħares waħda l-emmek u flimkien. Ħankantaw? Xarabank, owejo,